Inselmilkom jiena Patri Marcello Ghirlando nerġa' nistedinkom biex issegwu il-11 il-parti ta' din is-sensiela kwarta mal-kelma. Sensiela li fiha qed naraw id-diversi skritturi li jitkellmu mill-qawmien ta' Ġesu minn bejn l-imwiet u d-deriet tiegħu lin-nisa u lill-apostli. L-aħħar dehra ta' Ġesu skont il-Vanġelu ta' San Ġwan insibuha fil-kapitlu 22 mill-vers 1 sal-vers 19. Hija dehra li sseħħ f'xatt il-baħar tal-Galilija. Ġesu illi jistieden lill-apostli biex jieklu miegħu f'xatt il-baħar, Ġesu illi iġeddet l-imħabba ta' Pietru għalih. Imma passoltu nibdew tal-baċkejkna. Missier, għatini l-għarfien tal-iskrittura mqazza. Femni permezz tagħha il-ġmiel ta' mħabbtek li tmexxi mhux biss poplu wieħed, imma l-bnedmin kollha lejk u lejn Kristu ibnek. Għamel li bħal Marija u l-qaddisin, l-ispirtu tiegħek ibiddel l-għarfien f'talba kontinwa u nikbru fl-għarfien tal-kelma biex insiru tassew dixxipli tal-għerf qaddis tiegħek. Amen. Ejjew immorru allura f'xatt il-baħar tal-Galilija. Ekku b'differenza mid-drabi l-oħra sejjer naqra l-Vanġelu parti parti u nirriflettu fuqu b'mod fil-qosor għax huwa Vanġelu kemm xejn twil. Ekku, il-kapitlu 21 hekk jibda wara dan Ġesu reġa' der lid-dixxipli dejn il-baħar ta' Tiberija. Derilhom hekk x'mun Pietru, Tumas li jgħidulu it-Tewmi, Natanajel minn Kana tal-Galilija u lied Zebedew u tnejn oħra mid-dixxipli kienu flimkien. U x'mun Pietru għalilhom sejjer nistat. Għalulu ħaniġu miegħek aħna wkoll. Marru rikbu d-dajsa u dak il-lejl ma qabdu xejn. Kieku l-Ingliżi jgħidu back to square one, qisu bħal donnu anke jekk mhux hekk kompletament ovvjament, illi wara l-ġrajiet imqanqla tal-passjoni u l-mewt u l-qawmien ta' Ġesu minn bejn l-imwiet, ekku uħud mill-apostli mmexxija minn Pietru jerġgħu lura għall-ġobb antik tiegħu, is-sajt. Għamlu lejl jistgħu u ma qabdu xejn. U proprju f'dak il-mument jidħol il-mulej Ġesu imqajjem minn bejn l-imwiet. Filgħodu mas-seb Ġesu kien qiegħed ix-xatt, imma d-dixxipli ma kinux jafu li kien Ġesu, araw kif dejjem jeħtieġ dik il-mixja ta' fidi sakemm tasal tiggosta il-preżenza ta' Ġesu u b'hekk tistqar illi Ġesu verament qam minn bejn l-imwiet. Ġesu qalilhom għandkom x'tieklu ħbieb le weġbuh, qalilhom wadbu x-xibka n-naħa tal-lemin tad-dajsa u ssibu. Dawn wadbu x-xibka u mbagħad ma felħux jiġdu daqskemm qabdu ħut. Id-dixxiplu li kien ħobb Ġesu qal lil Pietru il-mulej dan. Għalhekk x'mun Pietru kif sama li kien il-mulej xeħed fuq il-libsa ta' fuq għax kien għoddu għeri u ntafa' il-baħar. Id-dixxipli l-oħra jkompli jikteb San Ġwan billi ma kinux imbeda wisq mill-art imma xi 200 drieħ biss resqu bid-dajsa ikaxkru warajhom ix-xibka tal-ħut. Kif niżlu l-art raw li kien hemm xi faħam jaqbad bil-ħut fuqu u xi ftit ħobs qalilhom Ġesu nowlu hawn xi ħutiet minn dawn li għadkom kemm qbadtu. X'mun Pietru tela fid-dajsa u ġibet l-art ix-xibka mimlija b'153 ħuta kbira. U minkejja daqshekk ħut ix-xibka ma nqasmitx. Qalilhom Ġesu, ejjew kulu.
imma ħadd mid-dixxipli mas-sogra jistaqsih: Int min int? Għax kienu jafu li kien il-mulej Ġesu. Ġesu resa qabad il-ħobs u nowwilulhom u hekk ukoll għamel bil-ħut. Din kienet ġa tielet darba li Ġesu der lid-dixxipli wara l-qawmien tiegħu mill-imwiet. Mela l-ewwel ma jarfuhx, imma il-kmand il-kelma ta' Ġesu jobduha. Iwaddbu x-xibka in-naħa l-oħra u jaqbdu abbundanza ta' ħut. Għandna l-verità li fejn hemm il-preżenza ta' Kristu xost fil-ħajja tal-apostli, fil-ħajja tagħna, isseħħ differenza kbira. Imma biss ta' differenza bejn ħajja mingħajr Kristu u ħajja bil-preżenza ta' Kristu xost. Kemm hu sabiħ meta l-Evanġelista jfakkarna illi kienu id-dixxiplu li kienu ħobb Ġesu u mbagħad Pietru illi jarfu il-mulej. Kemm hi sabiħa dik il-kelma. Il-mulej dan jgħid id-dixxiplu li kien iħobb Ġesu. U Pietru quddiem il-preżenza tal-mulej vulkan jilbes jinxtaħet il-baħar biex jiltaqa' ma' Ġesu. Xi ġmiel. Kif tista' ma tixxennaqx għal Ġesu. Il-mulej dan jgħid Ġwanni u Pietru kważi kważi bla ħsieb ta' xejn, imma x'il-mulej kien iħobbu u kien jemmen li qam minn bejn l-imwiet jintefa' l-baħar biex jiltaqa' miegħu. Ġesu jistedinhom għall-ikel fil-fatt, hemm santwarju xkejken f'xatt il-baħar tal-Galilija li jissejjaħ bil-Latin Mensa Christi, jiġifieri il-mejda ta' Kristu, il-mejda tal-mulej. Il għaliex skont it-tradizzjoni antikissima tal-Knisja fil-Galilija, fil-Palestina, kien propju hemmhekk illi Ġesu kien il-ħut mixwi ma' dawn l-apostli tiegħu. Kemm hu sabiħ ir-rakkont fis-sempliċità tiegħu. Għalilhom Ġesu ejjew kulu li x-xost tisejjaħ għall-intimità. Intom tafu li fl-Iskrittura, ma mhux fl-Iskrittura biss, l-ikel ta' flimkien huwa sinjal ta' għaqda, l-ikel ta' flimkien huwa sinjal ta' intimità fl-imħabba. L-ikel ta' flimkien huwa sinjal ta' ħbiberija u familjarità kbira. Ekku li x-xost tisejjaħ biex inkunu ħaġa waħda miegħu. Mhux waħedna individwalment, flimkien, bħala dixxipli, anzi, bħala Knisja ejjew kulu. Il-kumment tal-Evanġelista huwa sabiħ immens, ħadd minnhom, ħadd mid-dixxipli. Mas-sogra jistaqsih int min int. Għax kienu jafu li kien il-mulej. Il-mixja tal-fidi kienu għamluha ftit ftit, pass wara l-ieħor, ma kienx hemm bżonn provi, ma kienx hemm bżonn imissu il-pjagi tiegħu issa, għax kien hemm il-konvinzjoni mogħtija lilhom mill-Ispirtu Qaddis illi dak kien Ġesu. Ħadd minnhom, allura jikteb l-Evanġelista, ma jis-sogra jistaqsih int min int għax kienu jafu li kien il-mulej. Deskrizzjoni tal-ikla kważi kważi tfakkarna fl-Ewkaristija. Ġesu resaq, qabad il-ħobs u nowwilulhom u hekk ukoll għamel bil-ħut. Xi ġmiel. U din ġa kienet it-tielet darba jikkummenta l-Evanġelisti li Ġesu der lid-dixxipli wara l-qawmien tiegħu mill-imwiet. Imma l-istorja ma tispiċċax hawn. Propju f'dan il-kuntest ta' intimità, ta' skiet, f'dan il-ġmiel naturali tal-baħar tal-Galilija jew ta' Tiberija kif isejjaħlu hawnhekk l-Evanġelista San Ġwan, għal 3 darbiet Ġesu jitlob lil Xmon Pietru iġeddet imħabbtu.
qisu jgħaddih minn proċess ta' fejqan. 3 darbiet kien ċaħdu, u mbagħad beka biki taqsim il-qalb, kollox iħalli ferita fil-qalb. L-Xoxt jaf illi Pietru fil-mixja tiegħu ta' fidi kellu bżonn il-fejqan. Wara li kienu xi ħaġa, Ġesu qal li x'mun Pietru, x'mun bin Ġvanni, tħobbni jint aktar minn dawn. Iva mulej wieġbu, inti taf li jiena nħobbok. Qallu ira l-ħrief tiegħi. Staqsiha t-tieni darba, x'mun bin Ġvanni, tħobbni jint, iva mulej wieġbu. Inti taf li nħobbok. Qallu ira n-naċ tiegħi. Għat-tielet darba staqsih, x'mun bin Ġvanni, tħobbni, Pietru ħassafsa ta' qalb. Għax staqsiha t-tielet darba, tħobbni, u qallu mulej inti taf kollox. Inti taf li nħobbok. Qallu Ġesu ira in-naċ tiegħi, xi żmien. Għandna stqarrija tripliċi ta' mħabba mulej, inti taf li jiena nħobbok. U jekk hemm din l-imħabba għal Kristu ħaj, għal Kristu Xoxt, għall Imgħallem li qam minn bejn l-imwiet, propju hija din l-imħabba li twellet it-tmexxija pastorali ta' Pietru. Ira in-naċ tiegħi. Ira il-ħrief tiegħi. L-awtorità ta' Pietru qisu bħal donnu dal-Vanġelu tgħidilna mhux mibnija fuq kwistjoni ta' xi qafas ġuridiku legalistiku, ma fuq kollox huwa frott l-imħabba tal-Apostlu għal Ġesu. Mulej inti taf kollox. Inti taf li jiena nħobbok. Ftit qabel ma tradieħ Pietru lil Ġesu kien qallu jiena lest nagħti ħajti għalik, mbagħad nafu x'ġara. Il-moment tal-prova bħali u bħalkom. Bewwex leħm. Din id-darba Ġesu illi jilqa' din l-imħabba sinċira ta' Pietru u kien jaf li kien sem jibqa' fidil sal-mewt iħabbarlu li kellu jagħti ħajtu, li Pietru kellu jagħti ħajtu għal Ġesu. Tassew ngħidlek meta kont żagħżugħ kont titħażżem waħdek u tmur fejn trid. Meta tixjieħ intiftaħ idejk u ħadd ieħor iħassmek u jieħdok fejn ma tkunx trid. Dan qalu biex ifisser bliema mewta kien sejjer jagħti glorja lil Alla. Imbagħad Ġesu s-sokta jgħidlu, ejja warajja. Ejja warajja jiġifieri ibqa' marbut miegħi. Ibqa' għejx bis-saħħa tiegħi imqajjem minn bejn l-imwiet. Ibqa' mlaqqam fl-imħabba tiegħi. Bis-saħħa ta' din l-imħabba ira n-naċ tiegħi, ira l-ħlief tiegħi. U bħala prova ta' din l-imħabba qatt jeħduk fejn ma triċint. Jiġifieri qatt tagħti ħajtek għalija. Dan qalu biex ifisser bliema mewta Pietru kien sejjer jagħti glorja lil Alla. Din id-darba ma kellux jixdu, imma bil-qawwa tremenda tal-imħabba tal-Xoxt f'qalbu kellu saħansitra jagħti ħajtu għalih snin wara fil-belt ta' Ruma ftit ġranet bogħod mill-martirju ta' apostlu kbir ieħor San Pawl missierna. Il-mulej Xoxt ikattar fina l-imħabba biex din l-imħabba ssir fedeltà u għaliex le, fedeltà sal-mewt. Insellmilkom.